Mietet tefa ta' ġebla bot minn fejn tgħix. Kolombjana li sabet f'Malta ħajja u familja ġdida u li kollox intemm ħesrem ftit mumenti biss wara d-deċiżjoni li switila ħajjita. Rikba fuq mutur ma' kollega ħabiba tagħha biex twassala d-dar l-imtarfa. Kristi Robles kellha 33 sena. Deskritta bħala impjegata ħawtiela mis-sidin tal-istabiliment tal-ikel fir-Rabat stess u li magħhom kienet ilha taħdem sentejn. Robles kienet ittielet vittma f'daqstant inċidenti fatali matul il-jum ta' tlieta. Wara ġurnata xogħol, Robles kienet qed tqatta' ftit ħin liberu mal-ħbieb tagħha f'ħanut tax-xorb, fost indikazzjonijiet li rikbet fuq il-mutur mingħajr l-elmu. Iskiet fi triq it-Tabija Rabat it-tlieta fil-11 ta' bil-lejl inkiser bis-sireni tal-karozzi tal-pulizija, ambulanzi u timijiet mediċi. Għalihom kienet ġurnata diffiċli, issejħu 3 darbiet fi spazju ta' 13 siegħa. Filmati minn kru ta' TVM News li kien fuq il-post fil-ħin tal-inċident juri l-gravità f'sitwazzjonijiet bħal dawn. Il-katavru ta' Robles motti bliżar u tim mediku jipprova jżomm ħajja l-ħabiba tagħha li kienet is-sewwieqa tal-mutur, Kolombjana wkoll ta' 31 sena u li mill-ewwel investigazzjonijiet tal-pulizija joħroġ li tilfet il-kontroll tal-mutur u ħabtet farblu. Evidenti l-impatt qawwi mal-arblu mad-daqqa bil-mutur. Robles ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post. Ambulanza ħadet lis sewwieqa tal-mutur l-isptar fejn ġiet iċċertifikata li kienet fil-periklu tal-mewt. Dwar il-każ għaddejja inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Joe Mifsud bil-Pulizija tkompli tinvestiga.